Ġisqof Charles Xikluna immexxi l-Qudiesa ta' nofs il-lejl. L-għada, il-Qudiesa tal-Milied tibda fid-9:09 ta' filgħodu. Nawguraw li jkollkom milied ħieni mimli paċi. Is-Sibt it-Tajjeb. Nilqakom għall-Qudiesa tal-lum immexxija minn Monsinjur Joe Bajjada, il-President tal-Kapitlu tal-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jitwildilna tifel u jsemmuh Alla il-qawwi fih jitbirku il-ġnus kollha tal-art. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħutijajjew nitolbu maħfra lill-Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt fis-sema biex terġa' toħodna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li risqa l-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna, nitolbuk li ħenna lina il-verb tiegħek li joġbu jsir bniedem minn Marja Verġni u għammar fostna. Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla, araw, jien se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-Anġlu tal-Patt li intom tixtiequ. Arawh, ġej jgħid il-mulej tal-eżerċti. Imma min se jissapporti il-jum tal-miġja tiegħu? U minu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela. U joqgħod isaffi u jnadda fil-fidda u jnadda fl-uliet levi u jsaffihom bħad-deb u l-fidda. U huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li moddija. Ara, jien nibatilkom l-Elija, il-profeta, qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom. U ma niġix naħbat għall-art u nħallija tinqeret. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien
Erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil ħatja, imexxi lill-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien, erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżaw minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Flimkien, erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Emanuel, Sultan tagħna u li tajtna l-liġi, ejjew salvana mulej Alla tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Eliżabetta lqilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-tmien jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, ridu isemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu qalet le, iżda Ġwanni ikun jismu. Qalula m'hemm ħadd fost qrabatek li jismu hekk. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru x'rid isemmih u talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu. Il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħal lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew jixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew qiegħed il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għal-grazzja t'Alla minn kull fejn tgħaddi tara xi sinjal li jindika li hemm xi presepju għall-wiri. U llum nixtieq nieħu ftit din l-okkażjoni meta ninsabu pratikament lejn liet il-miliet biex infakkar ftit li l-presepju mhuwiex sempliċiment ornament, lanqas ixbija ta' Ġesu Bambin, il-pupu tal-ġibs. Mhumiex sempliċiment opra tal-arti biex bihom insebħu il-knejjes, id-djar u anki t-toroq tagħna. Biex nifhmu dan importanti li nifhmu t-tifsira vera ta' din il-wirja kif bdiet u għaliex. Kien San Franġisk t'Assisi illi ivvinta l-ewwel presepju ħaj fir-raħal ta' Greċċjo fl-Italja, eżattament 800 sena ilu, fl-1223. Ftit qabel San Franġisk immar l-art imqazza u baqa' impressjonat mill-post ta' twelid ta' Ġesu u rrid jirreplika dak li kien ra u ħass hemmhekk. U allura Franġisku rrid illi n-nies tal-post iħossu dak li ħassu fl-art imqazza. U allura x'għamel? Ħoloq din ix-xena ta' twelid ta' Ġesu Bambin biex ikun jista' iwassal il-vera tifsira ta' dan l-avveniment. Biex jiżgura ruħu li dan l-avveniment ma jiġix ridott tal xi użanza folkloristika. U
u rrid jipproduċi b'mod ħaj it-twelid ta' Ġesu Bambin taħt il-ħarsien ta' Mara, Ommu Marija u raġel il-missier putattiv Giuseppi. Franġisku rrid joħloq fil-patrijiet u fil-poplu in ġenerali dik il-qima, dik it-tenerezza lejn il-misteru ta' Alla magħmul bniedem, imwielet minn Marija, ġewwa stalla u mqiegħed f'maxtura. Rrid li dan il-presepju ma jkunx magħmul minn statwi jew pittura, imma moti l-ħajja minn nies tad-demm u l-laħam. Rrid li l-inkarnazzjoni ta' Alla tieħu l-ħajja wkoll fil-ħajja ta' tant nies oħra. Din kienet l-ewwel intenzjoni ta' San Franġisk. Mhux attrazzjoni turistika, mhux reċta, mhux okkażjoni ta' parti, xorb. Ried li anqal fil-qlub tal-insara li jemnu sens kbir ta' staġib lejn il-misteru ta' Alla li sar bniedem, Alla li ġie jammar fostna. U allura f'dan iż-żmien tal-miliet, meta nermaw il-presepju, meta impoġġu xi xbija ta' Ġesu Bambin fi djarna fuq il-postijiet tax-xogħol, jeħtieġilna illi nersqu lejh bl-istess sentimenti li kellu San Franġisk quddiem l-ewwel presepju li kien ħoloqu. Sentimenti ta' devozzjoni u tusija. Qalb infawra b'imħabba lejn it-tarbija ta' Betlem, imma wkoll lejn ir-re imqiegħed f'maxtura fqira. Il-miliet jibqa' allura stedina ħajja biex f'ħajjitna nagħmlu wisa għal Alla. Mistur fil-wiċċ ta' tant nies, ta' tant persuni li jinsabu f'qadiet imwera ta' faqar u ta' tiġrib. Hemmhekk u hekk biss nistgħu nifhmu allura il-kobor ta' Alla f'tarbija ċkejkna. Ħuti Jesis ejjew nitolbu bl-umiltà lill-Alla missierna li wera magħna l-ħniena tiegħu meta bagħat lil Ġwanni l-Battista biex iħejji t-triq għall-miġja ta' ibnu Ġesu. Ngħidulu bil-qalb, uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għas-saċerdoti biex bħala ministri tar-rikonċiljazzjoni bejnek u bejn il-bnedmin ikunu messaġġiera ta' ħniena u ta' maħfra nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għal dawk il-bnedmin li ma jridux jilqgħu il-verità tal-Evanġelju biex jarfu lill-ibnek Ġesu bħala feddej kif ħabbru Ġwanni il-Battista nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għall-anzjani u l-morda li huma weħidhom biex isibu appoġġ u għajnuna mill-qraba u mill-ġirien nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għalina miġburin fit-tempju tiegħek biex infaħruk bħal Zakkarija u Eliżabetta, meta naraw l-ġubijiet li inti tagħmel magħna fil-ħajja sempliċi ta' kuljum nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Mulej Alla tagħna birek il-poplu tiegħek biex ikun jista' jaraf bil-ferħ il-miġja ta' dak il ħabbar Ġwanni il-Battista, Ġesu Kristu ibnek li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk fis-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej bħala tpattija sħiħa dill-offerta li biha aħna nagħtu qima perfetta biex niċċelebraw b'fema safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Li lu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-on verġni stennitu bl-akbar rozza. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew mal-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu il-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej. Inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien serjenata biex mir-raħibati ħajl-ħobs radlek il-ħajr birku u qasmu taħ li dixxipli tiegħu qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr, taħ li dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna li nal-koll nitolbu kati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewiet. Jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Daħannix fit-tixrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba fil-ħiniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet.
Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u il-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija l-qawwa, s-saltna u l-glorja għal U dejjem. lej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek iħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħares lejn nubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fil-ħinina tiegħek mulej għatina islim. Biex bl-imsibaħ mixawla fidejna nistennew u nilqaw kif jixraq lill-librek il-għażiż li ġej fostna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberrikom Alla li jista' kollox. Il-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Kif naslu fit-tmiem il-quddisa ċċelebrata minn Monsinjur Joe Bajjada, infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Il-Miliet it-tajjeb. Il-Miliet it-tajjeb. Il-Miliet it-tajjeb. Il-Miliet it-tajjeb ma kienx l-ewwel awgurju tal-Miliet. Qabel ġiri tislima lil ħoss tagħha jistona mar-ritmu ta' dak id-drajna ngħixu fih. Tibżax. Kelma li ħasdet il-kmajjar ta' Giuseppe u Marija, l-imrieħel tar-rajja, is-santwarju nċensat minn Missier Battista. U issa, dil-kelma ħabtet miegħi u miegħek, f'ordinarju ta' dak li għaddejjin minnu bħalissa. Fejn nagħmlu, fejn inkisru moħħna, fejn inħabbirku biex indawru lira, f'dak li sostnina u f'dak li xebbana. Int fejn tinsab. Tinsab fejn tinsab minn tixerbot. Kemtu ma nstemax biss fis-santwarju, imma wkoll f'ordinarju. Ta' djar ir-raba l-modija tal-ħajja. Għatlajt fuq montanja jew qedtom f'nofs ta' baħar, u f'daqqa daħsib dwar kemm inżajr quddiem il-kobor li tinsab fih. Kollox kien jidher normali sakemm tqana dak il-ħsieb. Switch. Rixer fina biża. L-istess biża li ġarbu Giuseppe u Marija, ir-rajja Zakkarija. Għalilhom tibżawx u xamru min tħawwat minn beża. Ġi mument f'ordinarju tagħhom li fih ħassewhom żgħar quddiem il-muntanja u baħar ta' esperjenzi li ġarbu. Alla kien hemm. L-istess post li kienu hemm il-bieraħ u l-jum ta' qabel. Siket, imma hemm. Kull hemm irtajjeb kif xi mod ħadd ma jgħidli grazzi għalih. Kull lejb għarqat. Kull ħsieb kien iċċensura mal-aktar nies eżiż tiegħi. Fin-nuqqas ta' btit li għadha nqum għat-taħbit ta' jum ieħor. X'ma nitħawdux. Zakkarija dieħel ħireġ it-tempju jqum jorqod jaħseb fih u ma jemminx. Se nemmen jien? Tibżax. Xit qanqan fik. Tawdek? Nifmek. Imma dak li kien ma waqafx hemm. Ribes għajnejn u ridejn ribjom naraw u missu d-dinja. Terraq, lab, irrabja, daħaq, weġġa, beka, bħalna. Mana. Tibżax. Il-kobor li madwarek madux il-bot minnek. Saru man. Tarbija, mana f'esperjenzi tal-ħajja, f'triqitna kien ix-xogħol, fl-iktar persuni li nħobbu u nistkerħu, fis-santwarju u fl-ordinarju. Ħallix il-Miliet ikun biss tifkira. Kien mana l-bieraħ, imma mana llum ukoll. Il-Miliet it-tajjeb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna eħlesenna u iqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubiet, naħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-fern li konsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmijak imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmijak imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulejmijak imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna dnubijietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju tal-ferħ nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma,
Urina li inti jomna għalik jisma talbtana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-iktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna t-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la d-daħannix fit-tġrib, izdaħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la d-daħannix fit-tġrib, izdaħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmiek,
imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misteru nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, orina li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kolla, specialment li l-dawk li l-aktar għandhom bżon taħnina tijek. Slim għalik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ek inajtu għali xaħna t-turufnati u li tefa. Li l-ek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit tarmuħ. Ejammela avukata tana dawallejna l-oħrajnejn tijek taħnina. U rina wara dan it-turufnament il-ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa missirna li jinti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritin, kif fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, aħfirna b'nubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni għamna. Slim għalik Marija bil-grazzja minnija għal-mulejmijek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistriħu fil-paċi. Ammen. Litanija Lauretana, mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tana. Kristu ilqa t-talb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġib. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minna l-ewwel ħteba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li l-na għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem fis-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa
ungawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' fil-qieħ tal-infern l-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-fidi, arus tal-Verġni Marija, li l-Alla fdalek fideħ lill-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħejjejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.